Il-vot fil-Parlament Ewropew ta' nhar it-tlieta favur l-użu u l-ħażna tal-LNG fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea kien deskritt bħala wieħed li jikkonferma ħsieb ċar tal-Unjoni favur dan is-sors ta' enerġija, qalet dan il-membru tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli. Il-vot fil-Parlament Ewropew jikkonferma l-investiment li l-Unjoni Ewropea qiegħda tagħmel propju fil-gass naturali. Fil-fatt l-LNG huwa meqjus bħala il-fuel alternattiv għal dawk l-istati membri li għadhom sal-lum il-ġurnata jiddependu fuq fuel li jniġġes bħal huwa il-faħam u anki l-heavy fuel oil. L-LNG jgħin lil dawn il-pajjiżi jagħmlu l-qabża għal sorsi ta' enerġija li huma ferm u ferm aktar indaf. Ir-rapport li vvotaw dwaru l-membri tal-Parlament Ewropew jinnota li l-LNG tant żviluppa li llum huwa rrakkomandat għal iktar minn sempliċi sors ta' enerġija biex ikun iġġenerat l-elettriku. Inoltre, din l-istrateġija li vvotajna fil-Parlament Ewropew tara fl-avvanzi kbar li saret fit-teknoloġija tal-LNG, tant li tissuġġerixxi l-użu tal-LNG saħansitra fil-vetturi u anki fil-vapuri. Fuq kollox jisħaq ir-rapport tal-Parlament Ewropew mhux biss għandu jkun hemm aċċess għal gass, iżda wkoll għal ħażna tiegħu. Fir-rapport tal-Parlament Ewropew pajjiżna issemma b'mod speċifiku. Dan għax intqal l-Unjoni Ewropea għandha toffri wkoll appoġġ lill-istati vulnerabbli bħal Malta u Ċipru biex jiddiversifikaw is-sorsi tal-enerġija. U inoltre, tagħmel ukoll enfasi li l-LNG huwa tip ta' fuel li jista' jgħin lil pajjiżi bħal huma Malta itemmu dik li tissejjaħ energy isolation. Ta' min wieħed ifakkar li l-proposta tal-Energy Union tisħaq ukoll li kull stat membru għandu jkollu aċċess għas-swieq tal-gass.